B'investiment ta' 14,000 euro l-Aġenzija Support nedit programm ta' Parenting Skills għal ġenituri b'diżabilità intellettwali. Dan tħabbar waqt konferenza tal-Gvern bit-tema Gvern għan-nies fejn ġie spjegat li issa ġenituri b'diżabilità intellettwali issa ser ikunu jistgħu jirċievu programm speċjalizzat u prattiku dwar it-trobbija tal-ulied. Fil-fatt waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif din il-prattika se tkun qed tingħata minn timijiet ta' persuni speċjalizzati fil-qasam b'apparat sofistikat. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support Ruċi Berra spjegat kif dan l-apparat jinkludi pupa fl-għamla ta' tarbija li titħaddem bl-intelligenza artifiċjali. Ngħidula ir-real life baby simulator fejn għandek isa pupa li inti tipprogramma u di tibkid bid-dilla, tixrob, tkun ma tiflaħx, tista' tagħmilha għandha s-sola u bekk aħna ntuha l daw il-persuni biex huma jkunu jafu x'jiġifieri tarbija. Flimkien ma' dawn se jkun hemm kits apposta li juru l-proċess kollu ta' tqala u t-tibdil li jkun qed isir fil-ġisem tal-om. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Inklużjoni l kwalità tal-ħajja Ġulja Farrugia Portelli spjegat li dan il-proġett ġie maħluq fi studju li sar mill-Fakultà Tisħiħ tas-Soċjetà bl-istess fakultà toffri wkoll taħriġ lill-ewwel grupp ta' professjonisti inkluż ħaddiema soċjali mill-Aġenzija Support. Din ir-riċerka hija importanti ħafna għaliex titfa' dawl fuq dawk il-gaps li bħalissa qegħdin hemmhekk meta jaslu persuni b'diżabilità biex ikollhom tarbija. Lan ta' dan il-proġett huwa li aħna nafsu fuq dawk il-parenting skills li huma neċessarji. Persuni li jkunu jixtiequ jirċievu dawn il-programmi ta' Parenting Skills ser jiġu identifikati mill-professjonisti tal-Aġenzija jew jiġu referuti minn professjonisti oħra li jkunu involuti fil-ħajja tal-persuni b'diżabilità.